226 points. The winner, the champion of the Eurovision Song Contest 2024. It is Switzerland. It-68 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest intrebħet mill-Iżvizzera. Il-kantant Nemo kiseb 591 punt bil-kanzunetta The Code. Let me taste the lows and highs. Let me feel that burning fright. This story is my truth. Hey, I'm a big boy now. I'm ready to. Fit-tieni post il-Kroazja li ġabet l-akbar ammont ta' voti mill-pubbliku. It-tielet ġiet l-Ukrajna. Momenti wara rebħa l-kantant Zvizzeru li identifika ruħu bħala persuna non-binary għalli jittama li l-Eurovision jista' jkompli jxerret il-paċi u d-dinjità għal kull persuna f'din id-dinja. U ftit wara f'mument ta' ferħ fuq il-palk tal-Malmo Arena, ġie f'idejh it-trofew ta' ħġieġ. Hello. I broke the trophy and I cut myself. Il-konkors ta' din is-sena ma kienx nieqes mill-kontroversi u l-protesti dwar il-parteċipazzjoni t'Iżrael li jinsab fi gwerra mal-Ħamas. Eden Golan, il-kantant ta' 20 sena, irnexxiela xorta waħda tikseb il-5 post bis-saħħa tat-televoting. Hello? Good evening, Europe! Kunġgal Malmo! U lejla tajba Malta! Is-sibt il-punti ta' Malta nqraw minn Med Black. Il-ġurija Maltija tagħti 12 punt tagħha lill-Iżvizzera, 10 punti lill-Kroazja, 8 lill-Italja, 7 lill-Irlanda, 6 punti lill-Franza, 5 lill-Latvja, 4 lill-Lussemburgu, 3 lill-Iżrael, 2 lill-Ġorġja u punt lill-Portugal. Il-pubbliku Malti min-naħa l-oħra vvota l-aktar lill-Ukrajna. U fit-tmiem il-festival tħabbru r-riżultati tas-semifinali tal-Eurovision. Il-ħamis Sara Bonnici klassifikat fis-16 post bi 13 punt mill-ġurija esperta.